Il-Ħelsien kienet l-ikbar kisba u l-ikbar ħolma li kellu għal pajjiżna l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Don Mintoff. Dan qalu ma' One News l-eks deputat Laburista John Dalli. John Dalli li kien deputat ferm qrib tal-Perit Mintoff u kien jakkumpanja lil Mintoff fin-negozjati b'sim ma' Carrington fisem il-Gvern Ingliż dwar l-għeluq tal-bażi militari Ingliża. Spjega magħna kif it-triq għal kisba tal-Ħelsien ma kienx faċli u kienet waħda tela. Il-bidu għal din it-triq bdiet kif il-Partit Laburista tela fil-Gvern fl-1971. Meta tlajna fil-Gvern, l-ewwel ma għamel Mintoff ried jara kif jinnegozja mal-Ingliżi. Ħalli nakkwistaw il-Ħelsien ħolma li dejjem kellu ġo moħħu. U beda b'negozjati mal-Gvern Ingliż. Tiżdiex fl-aħħar kien ta' ultimatum u l-Ingliżi bdew sejrin il-barra minn hawnhekk, qed tifhem. Daqs kemm rajtu nkwetat dakinhar qatt. Dalli irrakkonta magħna kif darba minnhom Mintoff kien batalih meta kellu madwar 25 sena sabiex imur jagħti rigal lill-Ambaxxatur Malti. Kif mar jagħti dan ir-rigal, Dalli kien qallu sabiex hu flimkien mal-kap tan-NATO f'Malta immorru għand Mintoff. Semma kif hawnhekk ftehmu biex ikomplu bin-negozjati ġewwa Londra. Dalli semma kif daw in-negozjati mal-Ingliżi ma kinux faċli, iddeskriva magħna kif id-delegazzjoni Maltija kellha biss 4 persuni u l-Ingliżi b'delegazzjoni mmexxija mill-Lord Carrington kellha bosta persuni biex tiddiskuti aspetti differenti tal-ftehim bejn Malta u r-Renju Unit. Hemm tittara komportament fin-negozjar tiegħu. Kulħadd ma jgħid kelma. U jgħid li aħna meta li jkun nibqgħu d-dinja moderna tal-lum, nibqgħu niddependu minnkom, aħna rridu il-Ħelsien. F'Marzu tal-1972 intlaħaq ftehim sabiex l-Ingliżi jitilqu fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 u jħallsu somma iżjed lil Maltin talli kienu qed jużaw il-faċilitajiet li toffri Malta. John Dalli qal kif dak li ftehmu għalih dakinhar seħħ eżatt 7 snin wara. Hekk kif lejla kiesħa niżlet il-bandiera Ingliża u flokha telet perper il-bandiera bajda u ħamra, dik Maltija. Dakinhar kienet lejla emozjonali, iżda sabiex wasalna liha, Gvern Laburista s-sebgħinijiet immodernizza pajjiż, ma ħallix Malta b'ekonomija tiddependi mis-servizzi Ingliżi, iżda ddiversifika l-ekonomija u embarka fuq numru ta' riformi biex il-Ħelsien ikun miksuf bis-sens wiesa' u fit-totalità tiegħu.